Silvia, grazie tal-li accettajt l-istedin għal-VIP lunch. Kif inti? Tajba ħafna, grazzi. Aħninna vera ngħidu kull darba li nenta hawn ngħidu rridu morru neklu, rridu morru neklu, rridu morru neklu, llum waslet. Kif inti, tajjeb? Tajba ħafna. Tajjeb, mela jiena nistiednek tagħżel l-ikla tiegħek. Starter, main course u deserta. Issa l-logħba tmur xi ħaġa hekk hawn hekk hawn ħafna frażijiet. Meta jitlaq il-ħames minuti chance tibda ttella l-frażijiet mill-ice bucket. U jekk inti tiddeċidi li ma tirrispondixxi waħda minnhom innaqsu jew l-starter jew main course jew id-deserta. Ħalli nibdew naraw ir-rigal tiegħek x'se jkun, x'se tażel tiekol. Sewwa, jien ma lajn nażel ta'. Vera? Alright, x'tippreferi tiekol u l-lum. Għax jiena nibda ngħid ħa nara x'għandi ftit illum. Mhux noqgħod naqrom kollha. Alright. U nażel. Fuq xi xaħat murejja pal-lum. Mhux għandi ftit u mbagħad nara kkix edin u tkun dik. Alright, x'inhu l-istarter. Mela. L-istarter hu xi solid. Alright. Ara, dan jidher tajjeb. X'tippreferi? Rukola insemmin. Insemmin, tajjeb, all right. Main course? Bla basal, importanti. Mela, bla basal, ok. Naf xi ħadd ieħor li ma jħobbx il-basal. Sewwa. X'iktar? Mbagħad, ma nibqgħu fuq il-ħut. Tajjeb. Main course? U grilled swordfish. Grilled swordfish ħalli jkun il-main course u d-deserta. U d-deserta. Dawn it-fish kien daqsxejn. D-deserta? X'se tieħu? X'se tieħu? Inniprufaw xi ħaġa ġdida hu. X'inhi? Jena... Da ravjul ta' ċikkulata. Ravjul ta' ċikkulata l-Olivia. Alright, mela dak huwa r-rigal tiegħek jekk tażel li tirrispondi kollox, ovvjament. Il-ħames minuti telqu issa u nistiednek titfa' jdejk fl-ice bucket ħalli naraw x'inhi l-ewwel frażi ħawwa tsew x'inhi. Safar, nħobbu s-safar. L-imu l-iktar post li impressjonak imma li mort fih impressjonak. Sissa. Scotland naħseb. Scotland. Montani. Naħseb hemm ħafna veduti pittoreski. Li ma tantx isibhom. Differenti mill-post fejn ngħixu aħna Malta. Tajjeb, mela Scotland huwa l-post fejn l-iktar oġobha s'issa lill-Olivia. X'hemm iktar fl-ice bucket hemm ħafna rridu nirrispondhom kollha. Mela rrid naġġel. X'inhi? Mara tad-dar. Timmaġinak mara tad-dar l-affarijiet ta' mara tad-dar. Ma jdejqunix, inħobb nieħu ħsieb l-affarijiet tiegħi u nħobb jiġifieri nżomm il-post fejn ngħix. Organizzar, però... Għax għaw minn jgħidlek meta nasal għal-faġenti jgħabnu nidwejja. Illi ma mux li wahda li nħobbom ħafna. Mux li ħatkun ġifiri ħerqana li waslet il-ġurnata. Imma ġifiri. Imma bżonn. Ġifiri. L-aknejx wahdi darba fġimma bizzejiet. Mxek, mxek, mxek. Xem iktar. Xem iktar mel Olivia ma tiddejjax tagħmel l-irwol ta' mara tad-dar. Karriera. Karriera. Inti apparti li inti kantanta. Ix-xogħol tiegħek x'inhu? Jiena proprja għalliema, ma palissa waqaf daqsxejn waqt inkompli nistudja għall-counselor. Għall-counselor. Alla jrid sena oħra nkun kważi l-istess. X'ħeġġek illi tagħmel dal-pass. Ifimni minn dejjem għax jiena għandi background ta' psikoloġija studjajt jiġifieri. U issa kien wasal li żmien illi naqleb fuq dik il-nimxi passieħor. Eżattament. Nammira. Il-karriera hija importanti sabiħa, tik soddisfazzjonu tgħinek tesprimi dak li inti kapaċi fih ukollu. Ekku, u nimmaġinak ħafna li inti mara li vera taf tisma'. U naħseb dik hija waħda mill-iktar affarijiet importanti. Minn hemm iridu nibdew. Mhix hekk, mhix hekk, mhix hekk. Alright, x'hemm iktar hija fl-ice bucket fil-barmil tagħna. Ejra. Ejra. Iddejqek lejra. Iddejqani ħafna x'ina ma tantx nejr. Fil-karriera tal-kanti, ma taħseb li hemm ħafna ejra fil-verità. Mhux kollox hemmhom. Lejri hija security u hemm sfortunatament. Imbagħtu ħafna mill-insecurities aħna ġifieri. Pereżempju fil-festivals, kulħadd jgħid din il-famuża frażi hawnhekk hawn atmosfera ta' ħbiberija wara l-park veru però tkun. Ma ngħidx biberija, ma ngħidx mhux ħbiberija hija. Imma jkun kollegi. Pereżempju mal-kollegi, kantanti sħabi ngħid kollegi imma issa jkunu ħbieb ukoll ġifieri ġieli. Imma iktar nqishom bħala kollegi. Kollegi huma kollegi. Bħalmet hemm xi ħadd jaħdem miegħek. Eżattament, iżżomm relazzjoni tajba mal-kollegi. Xort ovvjament ikun hemm kompetizzjoni għax kulħadd ikun jixtieq jirbaħu, mhux hekk? Mhux hekk s'intendi, ma dik fil-ħajja kull fejn tmiss kompetizzjoni. Ekku, ekku. Vera, vera. X'hemm iktar Olivia fil-barmil tagħna? Kirurġija plastika. Taqbel inti mal-kirurġija plastika? Ma ddejjaqnix jiena. Imma ikollok jiġifieri inti ikollok tagħmel xi ħaġa tagħmela jew tibża? Iva, le, ma nibżax. Ma tibżax. Alright, alright, mela Olivia taqbel mal-kirurġija plastika. Għalfejn xi ħaġa li tant iddejqek jew m'għandikx. Jekk hemm xi ħaġa li vera ddejqek tista' tirranġa. Tagħmilha.
Disfatti. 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 Ġejda kellek xi disfatti li forsi hekk ħadd forsi naf xi ħaġa li affettwatek anke biex naddomestaċ il-mina dejjem xi disfatt bħalissa. Disfatti inevitabbli hux fil-ħajja x'aħna nistennew ħafna. Disfatti meta inti ma jiġrix dak li kun qed tistenna. U alla ħares ma nagħmlux daqsxejn hopes kultant għax huma it-tramiet illi ġaluna maspjaċi nimxu qudiem ukoll imma mhux dejjem ħadd ilħaqhom. Mhux hekk? Sintendi għal raġunijiet differenti. Differenti. All right. Disfatti kulħadd ikollu jiena ovvjament fortuna. Fortuna, tħossok li inti mara fortunata ta' temmen fil-fortuna. Nemmen ta' xi ftit fil-fortuna jiena. Ħafna affarijiet nagħmluhom aħna, all right, kemm tirsisti ma' mhux biss. Ir-riżiku nemm dikin naqra element ta' fortuna naħseb hija. Tħossok illi kont iktar fortunata u iktar sfortunata fil-ħajja. Il-verità. Le jien naħseb iktar kont fortunata fil-ħajja x'ġifieri napprezza ħafna dak kollu li għandi u li għamilt u li jimli ma' pożittiva ħafna. Ekku. Ġifieri le. Jekk inħares lejn inħarsu lej nofs il-popolazzjoni tad-dinja li tgħix fil-faqar. Diġà biżejjed. Mhux biss fortunati, aħna ngħidu privileġġjati. Ekku. X'hemm iktar fl-ice bucket proset ejju l-aħħar ftit ħin fadal biss. Issa futur. Futur, kif timmaġina 10 snin oħra kif tixtieq? Ma nafx sirrid nipprova. Le? Nimmaġina. L-aħħar waħda ma ngħix ħafna, ngħix ħafna l-ġurnata, mhux il-ġurnata tagħma mhux long term goals ħafna. Waħda waħda biċċa biċċa. L-aħħar waħda. Eurovision hija esperjenza li għamlet parti minn ħajti għal 10 snin. Jew iktar sħaħu. Waħda mill-iktar kantanti skadal ħin di kienet l-aħħar waħda. Eurovision hemm u ħanerġgħu narawk xi darba. Tixtieq? Min jaf. Aw ħafna nies illi isemmu li xoqna ġewwa l-Olivija. Mhix xi ħaġa li da fuq moħħi bħalissa. Bħalissa. Imma l-qudiem jista' jkunu. L-qudiem ma nafx. Ma tafx. Hemm minni ngħidlek jiena li. Ħajna bil-question. Iktar lem illi iva. Palissa hekk. Palissa moħħi hekk qed jgħidli. Alright, alright, mela. U din miskina ma rispondejniex. L-imħabba jdinni għax ħaġa l-imħabba malaj. L-imħabba sabiħ u mawx imħabba fid-dinja u kieku għaw daqsxejn iktar imħabba. Ekku. Kieku ħafna ħafna ħjare. Naqbel. Jien mhux imħabba qed ngħidu biss partner li kull tip ta' mħabba ġifieri. Temmen fl-imħabba l dejjem. Imħabba l dejjem ġo fik tkun. Ekku. Issa l-minħat ħobb jista' jkun b'nies differenti. Ekku. Għax l-imħabba l dejjem hija l-imħabba li tħobb li lek innifsek bħal dik is-song li nħobb inkanta in the greatest love of all. Li tibda mill-li tħobb li lek innifsek ma tneħjux. Ekku. Ħadd gost, ħafna rispondejt kollox. Ovvjament ir-regal tiegħek l-ikla erbaħtu ġifieri nħallin ikoll miegħek għax irbaħt inti r-regal aħna noqogħdu nippranzaw hawnhekk u nħallu sibtek f'idej rajin, tajjeb? Nsellu għar-rajin ukoll. Nsellu għal-ispettaturi. Grazzi. Thank you. We'll be right back.